Ċifri maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li matul is-sena skolastika li għaddiet 13,316 tifel u tifla li għata tagħhom hija taħt il-5 snin kienu fil-qasam edukattiv mhux obbligatorju. Minnhom 4,037 tifel u tifla kienu tfal li qed jattendu childcare. Minnhom 3,195 ibbenefikaw mis-servizz ta' childcare b'xejn, servizz li daħal b'xejn fil-2014. Kienu d-distretti fit-tramuntana n-nofsinhar ta' Malta li raw l-aktar tfal li attendew għall-edukazzjoni mhux obbligatorja b'32% u 20% rispettivament. Quddiem din l-istatistika Alexia Vella li tmexxi l-uffiċċju ta' childcare b'xejn f'Jobs Plus qalet li hija sodisfatta ferm. Sorpriża wkoll kif stiedu tfal li qed jattendu childcare f'Għawdex. Xhieda ta' kif f'Għawdex inħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol u ħafna nisa daħlu fis-suq tax-xogħol. U f'Għawdex rajna żieda ta' 60% dis-sena, ġifieri pożittiva ħafna din l-informazzjoni. Vella spjegat kif qegħdin jaħdmu qatih biex is-servizz ta' childcare b'xejn ikompli jissaħħaħ. Fosthom komunikazzjoni mal-ġenituri ta' tfal u maċ-ċentri ta' tfal. Komplejna dejjem insaħħu manna sistema wkoll diġitali fejn anke l-ġenituri jistgħu jidħlu jaraw il-profil ta' tfal tagħhom u jsegwu l-andament ta' tfal kif qed jużaw l-iskema ta' childcare b'xejn bħala tendenzi jistgħu jaċċessawh billi jidħlu bl-EID, bil-kredenzjali tagħhom tal-EID. Miċ-ċifri joħroġ ukoll li fl-iskejjel tal-gvern il-biċċa l-kbira ta' tfal jibdew fl-età ta' 3 snin, waqt li fl-iskejjel tal-Knisja u privati jibdew meta jagħlqu 4 snin. Jirriżulta wkoll il-maġġoranza l-kbira ta' tfal li attendu fiċ-childcare centers bla ħlas kellhom bejn sena u sentej. Joħroġ ukoll li tfal jattendu għal medja ta' 6 sigħat kuljum fiċ-childcare center.